Il-Partit Laburista innota kif il-Partit Nazzjonalista u d-deputat tiegħu Jason Azzopardi ma jistgħux jibqgħu jinjoraw rapporti tal-Awditur Ġenerali b'kundanna fil-konfront tal-istess Azzopardi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Chris Cardona u d-deputat Stefan Zrinzo Azzopardi irreferew għall-aħħar żewġ rapporti pubblikati, dak dwar art f'San Ġiljan u l-art tal-Fekruna fix-Xemxija. Żewġ deals jintnu mid-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien Jason Azzopardi li llum hemm konferma tal-Awditur Ġenerali li saru kontra l-prinċipji ta' governanza tajba u trasparenza. Il-Ministru Cardona qal li l-istandards baxxi ta' Simon Busuttil indraw u għalhekk appella lil min qed jimmira li jieħu fideh it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex ikunu li jkundanna l-aġir ta' Azzopardi. Aġir li dwaru jitkellmu rapport wara ieħor tal-Awditur Ġenerali. Naħseb li dawn ir-rapporti ikomplu jitfgħu iktar responsabilta fuq l-aġir ta' Jason Azzopardi meta kien Ministru fi Gvern Nazzjonalista. Smajna u tkellimna fl-aħħar amministrazzjoni dwar il-każ tal-Lavenbrau, tkellimna dwar il-każ tal-encroachments qabel l-elezzjoni. Issa għandna żewġ rapporti oħrajn, wieħed tal-Fekruna u ieħor dwar il-proprjetà illi ingħatat lill-kumpanija bi prezz li huwa redikolu. Fost oħrajn l-Awditur Ġenerali nnota kif id-deal tal-Fekruna b'valur ta' 5 miljun euro intlaħaq ftit jiem biss qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. U minkejja l-valur tiegħu l-Awditur sab nuqqas ta' dettalji importanti meta ġie biex janalizza l-każ. Id-deputat Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi qal li fost ir-raġunijiet għaliex għandha tintrefa' responsabbiltà politika hemm il-fatt li minn dawn id-deals bata minħallas it-taxxa għax il-poplu Malti tilef miljuni ta' euro. Responsabilità li trid tintrefa', għandha tintrefa' u nemmen li l-poplu Malti għandu jara sinjal ċar biex jekk hemm element ta' kredibilità f'dak li jintqal, il-fatti għandhom jagħtu dik il-kredibilità. Żgur li Jason Azzopardi ma jistax jibqa' jgħid li ma kienx responsabbli bħala Ministru li kien responsabbli mill-artijiet ta' dak iż-żmien.